Il-partecipazzjoni ta' kandidati zaghzagh fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali kienet it-tema ta' dibattitu ta' madwar satejn li sar it-tlieta fl-Universita ta' Malta. Għal dan id-dibattitu kienu mistiedna kandidati zaghzagh għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali fil-Mosta, Ħaddingli, tas-Sliema u Swieqi. Meta tas-News irċieva l-istedina għal dan id-dibattitu kien hemm imnizzel li l-lokalità ta' tas-Sliema kellha tkun irrappreżentata minn Julian Galea f'isem il-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar jiem tas-News xandar recording ta' Julian Galea jagħmel dikjarazzjonijiet mimlija mibeda kontra kull min iħaddan twemmin laburista. Iżda għad-dibattitu ta' tlieta fl-Università, Julian Galea baqa' ma tfaċċax bir-riżultat li tas-Sliema ma kienet irrappreżentata minn ebda kandidat nazzjonalista. tas-News tkellem ma' wieħed mill-organizzaturi tal-attività u staqsejnih dwar l-assenza ta' Galea. Julian Galea kien mistieden, però kien indispostu kkanċella ma stax jiġi. U informakom personalment li mhux ġej? Iva, u informana personalment. Għad-dibattitu fl-Università kien hemm preżenti wkoll il-kandidat nazzjonalista fuq il-Mosta James Kassar li fl-2007 kien instab ħati ta' serq. Kassar iżda għażel li jitlaq kmieni mid-dibattitu biex jevita mistoqsijiet li setgħu jsirulu mill-midja preżenti.